Il-Ministru Clayton Bartolo donnu qed jibqa' determinat li ma jagħtix risposta dwar kemm inħarġu flus għal Malta Film Awards. Fl-editorjal tal-Malta Independent kien żvelat li għal dawn l-aħħar 6 xhur l-awtoritajiet inkluż il-Gvern kontinwament irrifjutaw li jipprovdu d-dettalji neċessarji dwar kemm ġie jiswa dan l-avveniment. Lura fi frar l-awtoritajiet qalu l-informazzjoni għadha qed tinġabar. Meta l-ġurnalisti reġgħu saqsew f'Ġunju kienu referuti għand Clayton Bartolo fejn provda stima ta' kemm intefqu flus, iżda mhux l-ammont speċifiku. It-tlieta li għadda il-Malta Independent mar tissaqs il-mistoqsijiet direttament lill-Ministru Clayton Bartolo illi qal li hija impossibbli li jgħid kemm intefqu flus għal Malta Film Awards. Din is-sitwazzjoni tqanqal mistoqsija. Għalfejn din is-segretezza kollha? L-editorjal sqar illi l-fatt li din iċ-ċifra mhux qed tingħata jindika li l-Gvern mhux qed ikun trasparenti mal-poplu u li qed tinħeba xi ħaġa. Il-filmmakers Maltin u diversi professjonisti fl-industrija kienu lmentaw ħafna dwar l-ekstravaganza relatata ma' dan l-avveniment. Il-Kummissjoni tal-Films min-naħa tagħha kienet qalet li segwit ir-regolamenti kollha tal-public procurement u allura jekk dak li ntqal huwa minnu m'għandix kun impossibbli l-Ministru jgħid l-ammont eżatt li ntefaq, item jgħid l-editorjal tal-Malta Independent.